Wara s-suċċess tan-National Games ta' Special Olympics nhar is-Sibt 5 ta' Lulju se jittellaw in-National Summer Games li se jsiru bejn id-9 ta' filgħodu u s-satejn ta' wara nofsinhar. Mart il-Prim Ministru President ta' Special Olympics Malta Lidja Bela u Chairperson ta' Special Olympics Malta Anna Kallejja qalu kif dawn il-logħob kienu ħolma u frott l-impenn ta' ħafna persuni. Dan l-avveniment juri l-impenn għal-aktar opportunitajiet ġodda li tfalu lill-atleti kollha, hekk kif din is-sena ġiet varata d-dixxiplina tal-ibburdjar għal 250 atleta bil-kollaborazzjoni ta' Yachting Malta. L-ibburdjar jista' jibda jifforma parti wkoll mill-logħob ta' Special Olympics. Il-Beach National Games 2025 fejn dawn l-attivitajiet se nkunu qegħdin nagħtu esperjenzi differenti u opportunitajiet differenti lil 250 atleta ta' Special Olympics. Se nkunu qegħdin inħabbru 3 dixxiplini ġodda fih dan Special Olympics, dak tal-ibburdjar kif ukoll tal-basketball u wkoll tal-beach soccer. Il-Ministru għall-Inklużjoni Ġulja Farrugia qalet kif dawn il-logħob se jaraw ukoll is-sem tal-pubbliku. Il-pubbliku Malti Wawċi sar ikollu ċans li mhux biss jara dixxiplini differenti illi tieħu sem fihom Special Olympics, imma wkoll opportunità li bajnejh il-pubbliku Malti Wawċi jista' jara ma wkoll jista' jipparteċipa. Intant hekk kif is-Sibt Special Olympics Malta se tiċċelebra l-25 sena mitwaqqif tagħha, il-pubbliku hu mistieden sabiex jingħaqad fil-bajja sabiħa ta' Birzebbuġa. L-isport huwa parti integrali mill-ħajja tas-soċjetà tagħna u allura l-fatt li l-Special Olympics qiegħda tiċċelebra l-25 sena anniversarju tagħha ġewwa pajjiżna, kif ukoll il-fatt li minn sena l-oħra dejjem qed naraw aktar inizjattivi għal dejjem aktar atleti hija xi ħaġa li timlina kuraġġ sabiex wieħed ikompli jappoġġja tali inizjattivi.